copta centro distribuzioni e ali ne trasferisciu l'elettrico in un voltaggio oli al da qui l'elettrico un voltaggio basso cioè basicamente in gibo l'elettrico oli nella hata io del mara io mi fo l'interconnector e sta normalmente primariamente l'interconnector io opera ma 230 kV li aħna segwament f'kull ċentru ta' distribuzzjoni fl-aħħar mill-aħħar jidu waqgħu b'voltaġġ adatta ta' distribuzzjoni. Jekk nieħdu f'każ partikolari hawnhekk li nsabu ġo ċentru distribuzzjoni ta' St. Andrews, hawnhekk nirċievu 33 kV. Li minnu naqgħu għal 11 kV li dak li 11 kV jintuża għal distribuzzjoni ġo substations biex jaqgħu għal 400 volts 3-phase jew single phase 230 volts. Ċentru ta' distribuzzjoni hija mamra b'tagħmir speċjali li fosthom insibu l-medium volt circuit breakers, transformers, relays ta' protezzjoni, sistema ta' kontroll. Li magħhom jiġi sekondat ukoll is-sistema ta' operati, ġifieri li trid 110 volts DC battery bank, trid il-battery charger, għandna online standby generator, kif ukoll għandna wkoll il-low voltage ad distribution. Bħala operat fiċ-ċentru ta' distribuzzjoni l-kapaċità tkun dejjem ikbar biex jekk għandna transformer mitfi jew għal manutenzjoni jew għax għandu ħsara, il-transformer li jħorret ikun kapaċi jistostanza domanda fuq l-11 kV għal substations li hu responsabbli għalihom. Bħal kull ċentru ta' distribuzzjoni jeħtieġ li jkun hemm monitoraġġ kontinwi. Fuq il-transformers bażikament nagħmlu ħafna affarijiet fosthom analiżi taż-żejt, nipruvaw is-sistema tal-cooling, jiġifieri fej naraw li jekk temperatura ta' transformer qed tisħun għad-domanda li għandu, irridu naraw li l-blowers, il-cooling fan system tiegħu qiegħda topera. U jekk mir-riżultat taż-żejt naraw li hemm bżonn intervenzjoni maġġuri għax forsi hemm possibilment ta' ħsara ġo transformer, wieħed imbagħad irid jippjana ma' dik li nsejħu aħna l-control room. Ovvjament għax ħankunu ħanitfu transformer għal żmien twil.